Il-Ministri l-ġodda tal-Finanzi u l-Industrija Libjan jgħidu li l-lum qabel għadem żoll li l-assi li għandhom ifriżati barra minn Libja jsirulhom aċċessibbli billi ġnus Magħquda tieħu l-azzjonijiet neċessarji li jwasslu għal dan. Dan ħareġ waqt diskussjonijiet li saru mal-Ministru Tonio Fenek li flimkien mal-Prim Ministru Lorenz Gonzi u l-Ministru Tonio Borg bħalissa qegħdin il-Libja. Qalu li biex l-ekonomija tagħhom tirranka għandhom bżonn daw il-flus anke biex iħallsu pagamenti pendenti. Aktar tard illum mistennija l-ewwel titjira tal-Ermalta minn Tripli minn wara l-intemm il-konflitt fil-Libja. L-Ermalta kienet issospendiet it-titjiriet diretti lejn il-kapitali Libjana minħabba l-konflitt li kien wassal għal qtil brutali tal-eks dittatur Gaddafi fl-20 ta' Ottubru li għadda. Fil-bidu tal-konflitt lura fi frar l-Ermalta kien strumentali biex iġġib lura Malta mill-Libja numru ta' Maltin u anke barranin illi rridu jaħarbu l-konflitt. L-Ermalta kienet waslet biex għażmien anke bdiet topera titjira speċjali minn u lejn Tripli, apparti dik skedata. Il-linja tal-ajru kienet anke b'mod temporanju waqfet crisis unit illi kien qed iservi ta' għajnuna għal dawk il-Maltin u barranin illi rridu jaslu Malta mill-Libja. Żagħżugħ ta' 26 sena minn Santa Venera dalgħodu beda d-dejġuri brabta ma' sparatura f'ħalqor minn 6 snin ilu. Mario Vella qed ikun akkużat bl-attentat ta' qtil ta' numru ta' pulizija f'każ li kien seħħ fil-lejbel 15 u 16 ta' frar tas-sena 2005. Vella qed ikun akkużat li allegatament meta kien ġo dar fi Triq il-Midħna spara lejn grupp ta' pulizija. Fl-istess dar kien hemm ukoll Marco Paċ magħruf bħal Pinzell li wkoll dwar dal-każ kien tressa il-qorti akkużat li spara lejn il-pulizija. Illum fl-4 ta' wara nofsinhar se jkun qed jiltaqa' l-MCSD sabiex jiddiskuti għall-ewwel darba wara l-budget l-estensjoni tal-lif tal-maternità. L-imsieba soċjali qed jintalbu bis l-aħħar tas-sena jaslu għal deċiżjoni fuq din miżura li dwarha ma jaqblux bejniethom u l-Gvern kien ilu żmien twil jopponi. Il-proposta l-estensjoni fil-lif tal-maternità kienet saret għall-ewwel darba mill-mexxej Laburista Joseph Muscat. L-Eġittu qed jipprepara l-elezzjonijiet parlamentari l-ewwel elezzjonijiet ħilsa minn wara l-waqgħa tal-eks President Hosni Mubarak fi frar li għadda. Fl-elezzjonijiet li bdew millum il-poplu Eġizzjan qed jittama li daw waslu għal demokrazija ġdida fil-pajjiż wara kważi 30 sena. Il-kap tal-Armata li kellu f'idejh it-tmexxija transitorja tal-pajjiż stqar li bħalissa l-pajjiż jinsab salib it-toroq. Minn dalgħodu eluf ta' Eġizzjani bdew jinġabru minn satej qabel fetħu l-bibien tal-postijiet tal-votazzjoni riflessjoni tal-għaġġ li l-poplu Eġizzjan għandu għad-demokrazija. U fl-ħarnet fi xena sportiva nagħlqu bil-futbol hekk kif l-attakkant internazzjonali Malti Andres Xkembri kien l-eroj għat-tim tiegħu Panionios fir-rebħa fil-kampjonat Grek kontra Aris Salonika bl-iskor ta' 2-1. Xkembri fetaħ l-iskor għat-tim tiegħu ftit qabel mistrieħ meta rċieva ballun fil-kaxxa u minn pożizzjoni ċentrali xieħet il-ballun in-naħa l-oħra tal-golkeeper avversarju għar-rokna tax-xibka. L-attakkan Malti kien anke involut fit-tieni gowl. B'dir-rebħa Panionios telgħu fit-8 post tal-klassifika tal-kampjonat Grek.